L-att dwar it-twaqqif tal-Kummissarju fl-Uffiċċju tal-Ombudsman għadda mill-Parlament f'Novembru tal-2010, iżda ġie fis-seħħ biss fl-ewwel ta' Awwissu 2012. Min tweġiba li tal-Ombudsman stess jirriżulta li l-proċess ħadan iż-żmien kollu għax m'hemm spazju fl-uffiċċju tiegħu. Tweġiba li fi kliem il-kelliem ewlenija Laburista Helena Dalli turi kemm GonZPN mhux tassew li hu interessat li jsaħħaħ din l-istituzzjoni. Helena Dalli qalet li mhux kredibbli li fil-Belt Valletta kollha ma kien hemm ebda post minn fejn setgħu jibdew joperaw iż-żewġ kummissarji l-ġodda. Hemm Ministeru u dipartimenti li ċaqalqu minn post għal ieħor jintefqu eluf kbar ta' euro fuq ċaqliq ta' din ix-xorta, imma l-Uffiċċju tal-Ombudsman kien hemm dan it-tkaxkir tas-saqajn. U għaldaqstant biex jinstab post tajjeb għall-espressjoni tal-Uffiċċju tal-Ombudsman kellhom jgħaddu sena u 8 xhur. Helena Dalli qalet li din l-attitudni tikkonferma li d-dritt taċ-ċittadini li jieqfu lill-Gvern biex jieħdu dak li huwa tagħhom jiġi lura sew fil-prijoritajiet ta' GonZPN. Il-poplu Malti għandu dritt ikun jaf għala kien hemm dan id-dewmien kollu biex il-liġi li ssaħħaħ l-istituzzjoni tal-Ombudsman tiġi fis-seħħ. Il-Gvern għandu jgħid il-verità u mhux jinħeba wara skużi fjakki, temmet tgħid Helena Dalli.